iktar kundanni dwar l-art li se tingħata żvilupp lill-Grupp Corinthia. Wara l-kundanni minn att ta' qdiet u organizzazzjonijiet kif ukoll mill-oppożizzjoni, issa mess lill-NGO flimkien għall-Ambjent Aħjar li ħarġet stqarrija ibsa ta' kundanna fil-konfront ta' dan il-ftehim. Fl-istqarrija tagħha l-FAA tikkundanna l-mod preferenzjali u diskriminatorju kif din l-art tal-Maltin qed tingħata lil spekulaturi b'detriment serju għall-poplu Malti. U ma qalu li dan il-ftehim jaqajjem dubji serji dwar kif il-proġett li kellu jkun purament żvilupp turistiku issa sar wieħed fil-maġġor parti tiegħu residenzjali u li għal dan il-għan iridu jinbidlu l-liġijiet tal-ippjanar. L-FAA tmur pass iktar u tistaqsi fuq liema bażi jinbidlu l-liġijiet tal-planning biex jakkomodaw biss l-interessi ta' xi wħud. Tistaqsi wkoll fejn se jieqa' fil-beħ tal-art tal-poplu. Intant fi stqarrija li ħarġu l-Grupp Corinthia huma qalu li l-kuntratt huwa purament dwar l-iżvilupp ta' mit-tomna art li tagħhom il-grupp diġà għandu drittijiet ta' possess. Il-grupp qal li l-viżwali li ntużaw fuq il-medja mhumiex dawk maħruġa mill-grupp u li dawk it-12 torri b'massimu ta' 21 solar kienu fil-fatt pjanijiet li kienu ġew ikkunsidrati meta kienu qed jiġu analizzati il-possibiltajiet ta' dan l-iżvilupp. Fl-istess stqarrija l-grupp irrefera għal klawżola dwar ir-reklamazzjoni tal-art u qalu li huma m'għandhomx intenzjoni li jagħmlu użu minn din il-konċessjoni. Madankollu, il-grupp ma qalx li hemm il-ħsieb li titneħħa din il-klawżola. L-oppożizzjoni għadha qed tistenna reazzjoni tal-Gvern għat-talba tagħha biex din il-materja tkun diskussa bl-akbar urġenza fil-Parlament.